Qari mill-Evanġelju ta' San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu telqu għaddew minn nofs il-Galilija. U ma ried lil ħadd ikun jaf. Għax beda jgħallem lid-dixxipli tiegħu u jgħidilhom: Bini l-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmin u joqtluh. U meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum mill-mewt. Iżda huma ma femmuhx dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Waslu Kafarnaum u meta kienu d-dar staqsihom: X'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq? Iżda huma baqgħu siekta, għax fit-triq kienu qagħdu jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Imbagħad qad bil-qiegħda sejjaħ l-12 u qalilhom: Jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun il-qaddej ta' kulħadd. U ressaq lejh tfajjel ċkejken, qiegħdu f'nofshom, ħadnu bejn dirajh u qalilhom: Kull min jilqa' wieħed minn dawn iċ-ċkejknin minħabba f'ismi, ikun jilqa' lili. U min jilqa' lili, ikun jilqa' mhux lili imma lil dak li batni. F'dan il-Vanġelu tal-25 ħadd ta' matul is-sena, Ġesu juri mill-liema tbatija, mill-liema passjoni u mewt kien ser jgħaddi. Il-Messija, il-Feddej, il-qaddej ta' Jahwe, kellu jiġi mħallas bil-mewt. Ġesu għal-ġit li għamel, għall-umiltà li huwa daħal fid-dinja tagħna u għex l-umiltà matul ħajtu, kellu jitħallas billi l-bnedmin iqaċtuh mill-art. U Ġesu jagħmilha ċara lill-Apostli li l-ikbar wieħed fosthom mhuwiex dak li jkun fuq l-oħrajn, li jitkabbar fuq l-oħrajn, li juri s-seta il-poter fuq l-oħrajn. Bil-maqlub, l-ikbar wieħed fis-salna ta' smewiet huwa dak li jċekkel lilu nnifsu, dak li jumilja lilu nnifsu u jkun ta' servizz għall-oħrajn. U hawnhekk fi ftit kliem għandna kif għandha tkun il-ħajja nisranija tagħna. Ġesu qiegħed iħeġġiġna biex bħalu aħna nkunu ta' servizz, biex aħna nkunu umli, ma nitkabbrux fuq l-oħrajn, biex bekk Alla itina dak li neħtieġu u anki wkoll f'għajnejh inkunu nies ta' qawwa u ta' xhieda tiegħu. U għalhekk ejjew nilqgħu dan il-kliem ta' Ġesu f'dan il-ħadd billi fil-waqt li narfu x-xejn tagħna, narfu li aħna maħna xejn, imma fl-istess ħin narfu wkoll il-kobor, il-qawwa meta aħna nkunu ma' Ġesu, meta aħna nkunu fuq in-naħa tal-Alla l-imbierek.